Il-ħadd filgħodu l-gazzetti it-Torċa u l-Malta Today ippubblikaw sħarriġ tal-opinjoni pubblika li tnejn li huma taw riżultat b'saħħtu favur il-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista. L-istħarriġ tat-Torċa magħmul minn Dr. Vincent Marmara juri li l-partiti politiċi qed iżommu r-riżultat fl-istess ilma tal-elezzjoni tal-2017. Bil-Partit Laburista jżomm vantaġġ ta' 10% fuq il-Partit Nazzjonalista u Robert Abela fdat 12% aktar mill-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech. Anka l-isħarriġ tal-Malta Today juri li Robert Abela igawdi fiduċja ferm akbar bid-differenza f'dan il-każ tlaħħaq il-11%. Imqabbel mal-aħħar sħarriġ tal-istess gazzetta, Robert Abela żied il-fiduċja b'aktar minn 7%. Iż-żewġ gazzetti nutaw fil-kumentarju tagħhom li dawn ir-riżultati qed jinkisbu f'mument fejn id-dinja qed taffaċċja pandemija u f'perjodu fejn kien hemm ukoll ċirkostanzi li setgħu poġġew pressjoni fuq il-gvern. Fiż-żewġ każijiet kien innotat kif il-Prim Ministru Robert Abela qed jamministra s-sitwazzjoni b'mod tajjeb u li qed ikun apprezzat mill-poplu. Filwaqt li l-Prim Ministru huwa affukat fuq tmexxija tal-pajjiż, il-Partit Nazzjonalista daħal f'burdata ta' elezzjoni ġenerali fejn mhux biss qed iżid l-attakki bl-aħrax imma l-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid li jrid li l-pandemija tgħaddi biex imur għall-elezzjoni. Fl-editorjali tagħha t-Torċa kummentat fid-dettall dwar kif dan ir-riżultat ifisser fiduċja kbira fil-Prim Ministru. Fl-istess ħin il-Gazzetta t-Torċa qalet li l-istħarriġ jirrifletti s-sitwazzjoni tal-ġurnata u wieħed irid ikun kawt meta l-elezzjoni baqala aktar minn sena u ftit xhur. Ikkummentat kif fil-waqt li l-Gvern qed ikun apprezzat għat-tmexxija tiegħu dan għandu jibni fuq il-messaġġ tal-Prim Ministru f'jum il-ħelsien, dik li Malta tibqa' tibni fuq l-idejat biex tkun imħejjija għal ġejjieni.